F'artiklu estensiv fil-Malta Independent on Sunday, Emanuel J. Gallia missir is-sieħba ta' Adrian Delija u membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista faħħar il-miżuri tal-budget li għadu kif tħabbar relatati mal-Gżira Awġija, dan kompletament bil-maqlub tal-kelliema tal-Oppożizzjoni għal Għawdex u l-Kap Nazzjonalista nnifsu Eric Sborġ li qed jargumentaw li l-budget ma jipprovdix miżuri sostanzjali għall-Gżira. Emanuel J. Gallia jgħid li l-budget jinkludi l-akbar allokazzjoni finanzjarja ta' ġenerazzjoni għal Għawdex, bżieda fil-vot kapitali għal 27 miljun euro u f'dak rikurrenti għal 94 miljun euro, indikazzjoni tar-rieda qawwija tal-Gvern li jinvesti b'mod konsistenti fil-Gżira. U semma wkoll diversi proġetti u miżuri ta' fejda bħal immodernizzar tal-iskejjel, l-allowances lill-istudenti u l-investiment ta' 20 miljun euro fil-Victoria Park. U qabbel dan kollu wkoll mal-kampanja Go-Gozo mill-aħħar Gvern Nazzjonalista qabel l-2013 fejn argumenta li l-budget tas-sena d-dieħla jipproponi opportunitajiet konkreti li l-inizjattiva preċedenti qatt ma waslet għalihom. Gallia saħaq li l-Gvern attwali miexi fid-direzzjoni tajba. Analisti politiċi qed jikkunsidraw l-artiklu bħala sinjar ċar ta' iżjed tensjoni interna fil-Partit Nazzjonalista, partikolarment fost il-fazzjoni li tqis lil Eric Sborġ bħala rappreżentant tal-wirt politiku ta' Giovanna De Bono. Il-konflitt intern intensifika fl-aħħar ġimgħat meta f'attività f'Isla Borġ iddikjara li għandu ambizzjoni jkun l-ewwel kap tal-Partit Nazzjonalista li jikkontesta fuq Għawdex. Dan meta l-istess fundatur tal-Partit Nazzjonalista Fortunato Mizzi dejjem ikkontesta fuq il-Gżira ta' Għawdex u wara jkun hemm ukoll Nerik Mizzi, l-uniku Prim Ministru fl-istorja li ġie elett mid-Distrett ta' Awġi. Sa dan it-tant minħabba t-tifkir ta' Emanuel J. Gallia, żewġ sindki nazzjonalisti f'Għawdex ukoll esprimew is-sodisfazzjon tagħhom fuq il-medja soċjali għal miżuri tal-Gvern dwar il-Gżira. Brian Azzopardi sindku tar-Rabat laqa bil-ferħ l-aħbar li l-bini tal-qorti fiċ-Ċittadella se jiġi trasferit lill-Fondazzjoni Victoria 31 meta din tiġi rilokata għal post il-ġdid. Tenna li dan il-passi se jiffaċilita l-kandidatura tar-Rabat għat-titlu tal-Belt Ewropea tal-Kultura 2031 u mpenn b'saħħtu tal-Gvern favur l-interess tar-Rabtin u l-Awġin kollha. F'kummenti ieħor separat is-Sindku ta' Insiedem Kevin Kawki laqa b'sodisfazzjoni l-konferma tal-proġett tar-riġenerazzjoni tal-Pjazza Madonna ta' Loreto fl-istess lokalità, waqt li qal li l-kollaborazzjoni bejn il-Kunsill u l-Ministeru għal Għawdex se twettaq wieħed mill-isbaħ jekk mhux l-isbaħ proġetti ta' pjazzett fil-Gżira.